Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fuq tronoli rajt wieħed bil-qiegħda lilu jqimu tajja kollha tal-anġli. Jannu bleħen wieħed u jtennu araw lil dak li s-saltna tiegħu hija mfaħra għal dejjem. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħen għallina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħinina tiegħek mulej għati widen għat-talb umli tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. Kien hemm raġel mit-tribu ta' Benjamin li kien jismu Kis bin Abiel, bin Serur, bin Bekorat, bin Afijah, bin wieħed mit-tribu ta' Benjamin, bniedem qalbini u għani. U kellu iben jismu Sawl, żagħżugħ sabiħ l-aħjar tiegħu. U ma kienx hemm ieħor fostu li tiżel aħjar minnu, kien jgħaddi lil kulħadd minn spallejh il fuq. Darba waħda Kis mis-sir Sawl intilfulu xi ħmariet u Kis qal lil Sawl ibnu ħu miegħek wieħed mill-qaddejja u aqbad u mur fittex il-ħmariet. Daru l-muntanji ta' Efraim u l-art ta' Salisa u ma xabbu xejn. Għaddew mill-art ta' Salim xejn u mill-art ta' Benjamin u ma sabu xejn. Malli Samwel ra lil Sawl, il-mulej qallu, hawn raġel li għetlek, dan jaħkem fuq il-poplu tiegħi.
U Sawl resaq fuq Samwel f'nofs il-bib u staqsih: "Għajdli jekk jogħġbok, fejn id-dar tal-veġġent?" Samwel wieġbu: "Jiena hu il-veġġent, itla' qabli fuq l-għolja. Illum tiklu miegħi. Inħallik tmur għada filgħodu kmieni u nurik kull ma għandek f'qalbek." L-għada filgħodu kmieni Samwel ħall kus ta' żejt f'idejh u sawwabulu fuq rasu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kemm jitenna bir-rebħa tiegħek. Ix-xewqa ta' qalbu int qlajtilu. Ma tħattlux it-talba ta' fommu flimkien. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Għax inti lqajtu bil-barka u r-risq. Kuruna tad-deb fin qedlu fuq rasu. Il-ħajja talbek u intajtilu. Omor twil minn żmien għal żmien. Flimkien, mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kbir u sebħu bir-rebħa li tajtu, ġieħ u ġmiel int tqiegħed fuqu. Lilu tagħti barkiet għal dejjem. Tferħu u tennieh bis-sebħ ta' wiċċek. Flimkien, mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Il-mulej batni imwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u r-rott il-ħelsin lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu raġa' ħareġ lejn xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u hu għad jallimhom. U għaddej lemaħ lil-Levi ta' Alfew bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: "Ejja warajja." Dak qam u mar warajh. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu bosta pubblikani u midinbin għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u mad-dixxipli tiegħu. Għax kien hemm ħafna li bdew imorru warajh. Il-kittiba u l-Fariżej kif raw jiekol mal-midinbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxipli tiegħu: "Dan għaliex jiekol mal-pubblikani u l-midinbin?" Ġesu semmaħħom u qalilhom: "It-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lill-midinbin." Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fil-Vanġelu tal-lum smajna dan ir-rakkont ta' meta Ġesu ġie fil-post fejn kien hemm Levi jew Mattew bil-qiegħda wara mejda jiġbor it-taxxi. Mattew kien impjegat mir-Rumani. Nies bħal Mattew kienu konsidrati bħala tradituri. Kienu jogħboduhom u jitrattawhom ħażin ħafna. Għax kienu jikkonsidrawhom bħala nies korrotti, tradituri ta' pajjiżhom, jaqdu lill-oppressuri. Kienu allura midinbin u midinbin kbar fajnejn is-soċjetà li kienet tistmerrom. U allura ma setax jonqos illi Mattew u nies oħra bħalu kienu jħossuhom bla stima ta' xejn, imwarbin u mogħtija l-ġenb. Nistgħu nimmaġinaw ftit kif baqa' allura ħalqu miftuħ Mattew u ser itir bil-ferħ meta
Dan Ġesu waqaf ħdejn il-mejda tiegħu fejn kien bil-qeda hu bis-suldat wassa warajh. Iktar u iktar l-istaġib tiegħu kiber meta Ġesu mhux biss beda jitkellem miegħu, imma saħansitra qallu ejja warajja. U Mattew bla tnikkir ta' xejn qam telaq kollox, telaq ix-xogħol tiegħu u mar wara Ġesu. U ma kienx biżżejjed għamillu wkoll l-ikla f'daru li għalija stieden lil sħabu li resqu lejn Ġesu, li qagħdu fuq l-istess mejda tiegħu, li semgħu il-kelma tiegħu. Għax Ġesu ġie biex ifejjaq il-mart kollu tagħna, il-mart fiżiku, il-mart emozzjonali tagħna u anki dak spiritwali. Ġie biex iroddilna lura id-dinjità tagħna u jreġġana għal dak illi suppost illi aħna bħala bnedmin. Għalfejn, għax aħna fina inġorru l-istess ġbija tal-Alla. Kull bniedem huwa msejjaħ biex jimxi wara Ġesu. Ġej mill-liema ambjent ġej. Nistgħu nkunu midinbin kbar. Il-passat tagħna bl-ebda mod mhux jbedna l-bogħod minn Alla sakemm inkunu lesti nisimgħu is-sejħa ta' Ġesu. Jaħsbu x'jaħsbu, jgħidu x'jgħidu n-nies dwarna. L-importanti huwa biss illi aħna nagħtu risposta, naċċettaw is-sejħa li qed jagħmlilna Ġesu. Nagħtu risposta għal dik is-sejħa tiegħu. Li jottu x'irrid u x'se niddeċidi jien, x'irrid nagħmel bil-futur tiegħi. Walla jħares lejja bajnejn taħnina. U allura d-domanda, jiena għandi ħin biex nisma' lil Ġesu, jew hemm tant storbju għajjat fil-ħajja tiegħi, tant maġġel. Hemm post għalih f'qalbi. Jalla nkun bħal Mattew li nisma' l-leħen ta' Ġesu. Li nkun kapaċi nqum u mmur warajh meta jsejjaħli. Inqum u nħallih ibiddilni, jitrasformani. Irroddu ħajr lill-Alla l-Missier li fl-imħabba tiegħu għalina batilna lill-Ibnu biex jifdina u nitolbu fil-waqt li ngħidulu isma'na mulej bibnek il-Ażiż. Isma'na mulej bibnek il-Ażiż. Sabiex is-saċerdoti u l-persuni kkonsagrati jgħixu s-sejħa tagħhom mimlijin bil-ħeġġa li jaqdu lill-oħrajn. Nitolbu. Isma'na mulej bibnek il-Ażiż. Sabiex min qiegħed imexxi jżomm dejjem quddiem għajnejh il-kelma u l-eżempju ta' Kristu li ġie fid-dinja mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Nitolbu. Isma'na mulej bibnek il-Ażiż. Sabiex il-morda u l-midinbin isibu l-fejqan fl-isem ta' Ġesu li minn għandu biss tiġina s-salvazzjoni. Nitolbu. Isma'na mulej bibnek il-Ażiż. Sabiex kull wieħed u waħda minna jirrealizza l-istat li jkun fih is-sejħa għall-qdusija. Nitolbu. Isma'na mulej bibnek il-Ażiż. Missier it-tieba li tistieden lill-bnedmin kollha għall-mejda imħejjija minn ibnek il-Ażiż Ġesu, ilqa' nitolbuk dawn it-talbit tagħna u isma'na bl-istess Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek, għamel li biha nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. nerfa' qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr bibnek l-Ażid Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk mal-anġlu il-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdussija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Xisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr birku qasmu. Taħ li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi walla tiegħi ġisem. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġrat il-ħajr taħ li d-disċipli tiegħu qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħedna għallina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arustaħa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu kull glorja. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet. Jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum ma tinallum. Aħfrinna dnubietina bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. Daħanniex fit-tixrid iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebaħ fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Għax tiegħek is-saltna, il-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' sina Ġesu Kristu jkun jiswa u lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' li tneħħidnu bit-tad-dinja enna lina. Ħaruf ta' li tneħħidnu bit-tad-dinja enna lina. Ħaruf ta' li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' danu li neħħidnu bit-tad-dinja. Xenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Kif naslu fit-tmiem il-quddisa ċċelebrata minn Monsinjur Joe Bajjada, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies, volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ħlesenna u qaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-fer nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina id-daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti jomna għalik ismat tal-btana,
Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, orina li inti jomna għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-menuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija għal-mulejmijek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubijietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-iktar jaħtieġu l-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missirna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom għamulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuq. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija Lauretana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umma Alla. Itlob għalina.
imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja tal-Alla, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tisħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġib, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella fis-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju imqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Aruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. aruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. aruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisħa inna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem fis-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni għall-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġnijom nibqaw inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnissis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija, għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.